Il-sem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Sejr innofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Michelangelo Parnis. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għall-misteri qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna rina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Fit-tjubitek mulej ħares dejjem il-familja tiegħek u kun int l-għajnuna u l-qawwa tagħha għax hi m'għandix tama oħra ħlief il-grazzja tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. Fil-bidu Alla ħalaq is-sema u l-art. U kienet l-art taħwit u baħ. U d-dlam kien fuq wiċċ l-abbissi u fuq wiċċ l-ibħra kien jittajja l-Ispirtu ta' Alla. U qal Alla ħajkun id-dawl. U d-dawl sar. U ra Alla d-dawl li kien tajjeb. U Alla firet id-dawl mid-dlam. U d-dawl Alla semmih jum. U d-dlam sejjaħlu lejl. U dalam u sebaħ l-ewwel jum. U qal Alla ħajkun hemm medda f'nofs l-ilmijiet u tifret ilma minn ilma. U Alla għamel il-medda u firet l-ilma ta' taħt il-medda mill-ilma ta' fuq il-medda. U hekk sar. U l-medda Alla semmija sema. U dalam u sebaħ it-tieni jum. U qal Alla ħajinġemgħu naħ waħda l-ilmijiet ta' taħt is-sema u jidher l-inxif. U hekk sar. U sejjaħ Alla l-inxif art. U l-ġema tal-ilma sejħilha baħar. U Alla ra li kollox kien tajjeb. U qal Alla ħadd nibbet l-art il-ħaxix, ħaxix li jagħmel iż-żerriegħa, siġar li jagħmlu l-frott biż-żerriegħa ġo fih skont hemm nitthom fuq l-art. U hekk sar. U nibbet l-art il-ħaxix, il-ħaxix li jagħmel iż-żerriegħa skont għamlietu. U siġar jagħmlu l-frott biż-żerriegħa skont għamlietu. U ra Alla li kien tajjeb. U dalam u sebaħ it-tielet jum. U qal Alla ħajkun hemm imnariet fil-firxa tas-sema biex jifirdu l-jum mill-lejl u jkunu sinjal għat tqassim ta' żminijiet, tal-jiem u tas-snin. U jkun hemm imnariet fil-firxa tas-sema biex idawlu l-art. U hekk sar. U għamel Alla żewġ imnariet il-kbar. L-imnara l-kbira biex triġi l-jum u l-imnara żgħira biex triġi l-lejl u l-kwiekeb. U Alla qiegħdhom fil-firxa tas-sema biex jiddu fuq l-art u jrieġu l-jum u l-lejl u jifirdu d-dawl mid-dlam. U Alla ra li kien tajjeb u dalam u sebaħ ir-raba' jum. Il-kelma tal-mulej. Rodda ħajr lil-Alla. Għas-salmi responsorjali u jieġbu jifraħ il-mulej bl-emejjel tiegħu. Ngħidu jifraħ il-mulej bl-emejjel tiegħu. Birek ruħ tiegħi il-mulej. Mulej, Alla tiegħi, int kbir bil-bosta. Bis-sebħ u l-ġmiel inti mlibbes. Bid-dawl bħal mantell inti mkebbeb. Ngħidu
jifraħ il-mulej bl-emejjel tiegħu. Int waqqaft l-art fuq is-sisin tagħha b'mod li qatt ma titħarrek. Blibħra bħal blibsa inti ksejta u l-mijiet waqfu fuq ċaċet l-olijiet. Ngħidu, jifraħ il-mulej bl-emejjel tiegħu. Lejjun tiftħilhom għal ġolwidien u ma jiġru għal plolijiet. Ħdejhom jagħmlu l-asafar tal-ajru. Min qalb il-frijaj isem Mowlana tagħhom. Ngħidu, jifraħ il-mulej bl-emejjel tiegħu. Kemm huma kotrana l-emejjel tiegħek, mulej? Kollha bl-erfa milthom, mimlija l-art bil-ħlejjaq tiegħek. Birek, ruħ tiegħi, il-mulej, ngħidu, jifraħ il-mulej bl-emejjel tiegħu. Il-ħumu bir-rifq għall-Evanġelju. Alleluja, alleluja. Ġesu xanda l-Evanġelju tas-Saltna u jfejjaq kull xorta ta' Mart u dufija fost il-poplu. Alleluja. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu id-dixxiepli wara li qasmu għan-naħa l-oħra waslu fl-art f'Ġenazzaret u rabtu id-dajsa max-xatt. Niżlu mid-dajsa u n-nies minnu fih għarfuh u marru jiġru ma' dawk l-inħawi kollha. U bdew iġorru il-morda fuq l-imtieraħ kull fejn kienu jisimgħu liqiet. Kull fejn kien jidħol firħula bliet jew kampanja, kienu jqedu il-morda fil-pjazzet u jitolbuh iħallihom imissu imqartar fil-mantar. U dawk kollha li kienu jmissuh kienu ifiequ. Il-kelma tal-mulej. Il-Vanġelu tal-lum eżies. Irridu tassew mhux tal-lum biss imma dejjem, imma partikolarment dan dal-għodu. Irridu naqrawh dejjem bl-għajnejn tal-fidi tagħna u mhux tant bir-raġuni umana tagħna. Għaliex qed ngħid dan? Għaliex nistgħu naħsbu li Ġesu wimpitruh bħalli kieku kien, ħanuża kelma ftit goffa, xi saħħar. Tant li n-nies, kif jgħidilna hawnhekk San Mark, kull fejn kienu jisemgħu liqiet, kienu jġorru l-morda u kulħadd irid jipprova jmissu imqartar il-mantar tiegħu. U kienu jfiequ. U allura aħna nimmaġinaw lil Ġesu, u dan huwa żbaljat, li qisu jekk inti tmissu ħajsir il-miraklu. Jekk tmissu bil-fidi, iva isiru l-miraklu, imma mhux jekk tmiss it-tarf tal-libsa. Tantu hekk it-tifsira tal-mantar fl-Iskrittura għandha sinifikat sabiħ ħafna. X'inhu il-mantar? Illum nistgħu nifhmuh sewwa. Dalgħodu omna bir-rieħ u għaw il-kesħa tinħass mhux ħażin. Infatti kollha kemm aħna kif ġejna hawnhekk, imgeżwrin fil-ġgieget u fix-xarpi tagħna. Għaliex? Għaliex il-ġakketta u x-xarpa u l-kappell iħarisni mill-kesħa, jilqali il-kesħa,
ikenninni, iżomni sħun ma niksaħx, għax il-kesħa qawwija lili tkissirni. Il-mantar kienet isa il-ġakketta tal-poplu ludi li fihom jitgeżvru. Il-mantar għal-poplu ludi ifisser is-sikurezza. Għaliex anke il-fqir, it-tallab kien jitgeżwer anke fil-martal tiegħu u meta jiġi biex ipoġġi fl-art bil-qiegħda jittallab kien jitni il-mantar u ipoġġih fl-art bħal imħadda biex fuq u jista' joqgħod bil-qiegħda. Mela f'kelma waħda il-mantar ifisser is-sikurezza. Il-qari tal-lum kemm l-ewwel qari kif ukoll il-Vanġelu x'irrakkontawna l-emejjel ta' Alla. X'jagħmel Alla? Joħloq u iħares lill-bniedem. Għax il-bniedem huwa l-kapolavur tal-ħolqien tiegħu. Kemm hi xi ħaġa sabiħa ejjew nitolbu ilu din il-mulejillu. Li l-kol kemm aħna inħossuna imdawrin bl-imħabba ta' Alla. Il-mant tagħna, il-ġakketta tiegħi mija xejn għajr l-imħabba ta' Alla. Għax f'Alla insib is-sikurezza. Hekk iva, meta jiena npoġġi is-sikurezza tiegħi mhux fija nnifsi, mhux f'dak li għandi, imma f'Alla fl-imħabba tiegħu, allura iva, fil-ħajja tiegħi imbagħad iseħħu il-mirakli, iseħħ il-fejqan, anke fiżiku, għala le. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Jeħudi jeżjes nitolbu il-mulej Alla li ħalaq is-sema u l-art biex aħna wkoll narfu nidħlu fl-imħabba tiegħu. Nitolbu għall-Knisja biex hija tkompli twettaq l-emejjel ta' imħabba u ħnina ta' Alla u twassalhom lill-bnedmin kollha. Nitolbu għas-setanin tal-art biex huma wkoll ikomplu jkunu ta' ħarsien u sikurezza għal popli jimsejkna, għal fqajjar, għal batut. Nitolbu għalina l-koll biex il-kelma li nisimgħu tkompli tkabbar fina il-fidi u nagħmlu esperjenza dejjem aktar qawwija tal-imħabba ta' Alla fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Nitolbuk mulej biex minn dan is-santwarju għażiż ta' Ommok Marija inti tkompli turek il-preżenza ħajja tiegħek fostna. Kompli bierek u qaddes il-familji tagħna. Għati l-għajnuna meħtieġa lil morda u lil dawk kollha li jduru bihom. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Mulej Alla tiegħi, ilqa' nitolbuk it-talb tagħna għax int kbir bil-bosta. Kompli int libbisna u geżwirna fil-mantell tal-imħabba tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem.
Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Mulej Alla tagħna, inti tajtna dan il-frott tal-art maħluq minnek bħala għajnuna fin-nuqqas ta' ħila tagħna. Għamel li minnu isir għalina is-sagrament tal-ħajja ta' dejjem bi Kristus Siedna. Il-mulej ma'kom. Nerfu lubna il-fuq. Nizzuħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew missier qaddis, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bibnek il-Aziz Ġesu Kristu. Il-verb tiegħek li bih għamilt kollox, li jindbattulna bħala Salvatur u feddej, magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u imwielet minn Marija Verġni. U għatem ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis, u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħolna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġlu l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwiet l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola ta' smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewwiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-raj ħibati ħa il-ħobs, radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal kalċi, reġarad il-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħek. Danu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u inroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċo kontana nitolbu l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Isqfijiet u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Giusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox
flimkien ma l-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna namlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrej iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw il-lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi la tħariex lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu.
Nitolbu. U Alla inti ridna nieħdu sehem minn ħobża waħda u kalċi wieħed. Atina li nkunu l-kol ħaġa waħda fi Kristu biex naħdmu ferħana għas-salvazzjoni tad-dinja bi Kristu Siedna. L-ewwel ħaġa nfakrukom biex għada minnu f'saħħtu imur jagħti id-demm fil-berġa tax-Xewkija bejn is-sija u l-5 ta' filgħaxija. Tinsewx s'intendejt jieħdu magħkom il-karta tal-identità. Imbagħad l-erba' li hija l-festa għażiża tal-miġja tal-Apostlu San Pawl fi Gżeritna, il-quddies f'dan is-santwarju ikun hekk. Filgħodu fit-8:30, fil-10 u fil-11:15. Imbagħad qudiesa oħra fis-6:30 ta' filgħaxija. L-erba' ukoll jaħbad it-tieni erba' tax-xahar u għalhekk fis-sala tas-santwarju taħt it-tsuntier issir il-laqgħa ta' tagħlim dwar il-Verġni Marija. Dawn mhumiex laqgħat li jekk ma bdejtx tmur għalihom ma tistax issegwihom. Kull laqgħa hija apparti u għalhekk inħeġġiġkom biex min għadu qatt ma ġie għall-inqas ipprova darba fix-xahar. Nitalmu xi ħaġa sabiħa dwar Omna Marija biex id-devozzjoni tagħna issir aktar devozzjoni mibnija mhux biss fuq is-sentimenti imma mibnija fuq il-fidi, fuq il-kelma ta' Alla. Ngħidu flimkien 3 Avamarijiet lill-Omna Marija. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Ibn u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.